Ma' 80 proġett differenti ġew esibiti fil-wirja annwali tal-Fakultà tal-ICT fl-Università ta' Malta. Il-proġetti fil-wirja huma taħlita li tikkonsisti f'xogħol ta' natura prattika u applikata u xogħol ieħor ta' natura iktar fundamentali u konċettwali. Fil-fatt fost l-oħrajn din is-sena l-proġetti inkludew dawk marbuta mat-teknoloġija tal-logħob, il-monitoraġġ tal-ġisem, soluzzjonijiet tas-sigurtà u s-sorveljanza, li proċessar ta' taħditu ħafna oqsma oħra. Iltqajna ma' Dylan Cortis li wettaq proġett bilan li jassisti patoloġisti li jaħdmu ma' tfal bl-awtiżmu. Fissrilna kif uża mobile li permezz tiegħu it-tfal ikollhom sinjal ta' approvazzjoni jew le li jservihom ta' motivazzjoni f'dak li jkunu qed jitalmu. L-application li tagħmel huwa tippreżenta verb u dak il-verb ikun għandu x'jaqsam ma' wieħed mis-sitt oġġetti li jkollhom qudiemhom u ma jridu jażlu l-oġġett li għandu x'jaqsam. Tinstema primittiva ħafna, imma kien hemm ħafna sistemi ta' kif nagħmlu benchmarks, pereżempju li huma jażlu bejn 2 u mbagħad bejn 3 u mbagħad ikomplu jżidu. Biddilna anka għamilniha fis-sens stampi biss u mhux kliem dak l-affarijiet. U fl-aħħar mill-aħħar rejna riżultati impressjonanti ħafna għax kien hemm levels ta' logic li ma rajniex qabel f'ċertu tfal. Spjeganna li prova din is-sistema ma' tfal b'livelli differenti ta' awtiżmu u nstab li s-sistema tista' tkun tajnuna għat-tfal kollha bl-awtiżmu, partikolarment dawk li ma jitkellmux. F'din il-wirja iltqajna wkoll ma' Julian Camilleri, student ieħor tal-aħħar sena li ħareġ b'idea oħra ta' kif tista' tonqos il-problema tal-konġestjoni tat-traffiku, partikolarment għaliex f'Malta kull sena jiżdiedu mal-10,000 karozza. I analyze the parameters of how humans drive, and I sort of read papers to see how autonomous vehicles drive, and I created a simulation and sort of put these parameters in, and then I led and then I tested it, and I found out that sort of autonomous vehicles are more efficient. So as such, there's no need to, instead of creating new roadways, we can invest in autonomous vehicles. Camilleri spjeganna li 9.2% tan-nies jippermettu lilhom infushom li jinstaqgħu minn computers jew b'mod awtonomu waqt sigħat ta' konġestjoni tat-traffiku. Għaldaqstant teknoloġiji ġodda jistgħu iwasslu għal kwalità ta' ħajja aħjar.